Kemm sabiħa l-aħbar li għadna kemm smajna. Kemm sabiħa. Kemm sabiħa l-verità li aħna m'għandniex 4 ijiem jgħaddu spiċċa kollox, le. Kemm sabiħa din il-verità. U kienet tonqos dejn lill-bniedem. Kienet tonqos din il-verità lill-bniedem. Kienet tonqosna din il-verità. X'jiswa nistinkaw, naħdmu, nibnu, nwaqqgħu, ngħixu tajjeb, ngħixu ħażin, x'jiswa? X'jiswa kieku Kristu ma qamx mill-mewt? Ma jiswa xejn. Ma jiswa xejn. Ħela ta' żmien, ħela ta' enerġija. Kemm sabiħa l-aħbar li għadna kif smajna. Fil-bidu ta' din il-quddiesa jekk tiftakru tħallna bil-blandu. Minn barra l-ġewwa. Is-simboli tal-liturġija tal-lejla. Il-blandun, dik ix-xema l-kbira, hi simbolu sinjal ta' min? Ta' Ġesu. Ġesu irxuxtat, Ġesu id-dawl u aħna fid-dlam. Imma meta daħalu aħna ddawwalna, tħallna warajh u ddawwalna minnu. Kif il-poplu ta' Iżrael kienu koll miexi fl-Antik Testament wara l-kolonna tan-nar biex ħareġ mill-jasar tal-Eġittu u sab il-ħelsien, sab art tnixxi ħalib u wasel, art ta' prosperità, l-art imwieda. Imbagħad smajna l-kelmiet 7 siltiet sbieħ mill-Antik Testament biex juruna il-ħajja, id-dinja, l-esperjenzi tagħna, mhux minn għajnejna, mhux minn widnejna, mhux minn raġuni tagħna, imma kif jarawhom Alla. Kemm hu sabiħ il-qari li smajna llejla. Kemm hu sabiħ. Alla l-ewwel joħloq id-dinja, l-ewwel qari joħloq id-dinja. Is-sema, l-art, il-kwiekeb, l-annimali, il-muntani, is-siġar, l-asafar, il-bejjem. Imbagħad fl-aħħar meta jlestilu d-dar sabiħa lill-bniedem joħloq il-bniedem. Ilestilu d-dar, ilestilna d-dar sabiħa. Jatina kollox. Imbagħad joħloqna. Imbagħad ħalaq lilek, lilna l-koll. U qal Alla. Din hija xi ħaġa tajba ħafna, mhux tajba, imma tajba ħafna. Alla qal li kien tajjeb ħafna meta ħalaq il-bniedem. U allura hawnhekk titlaqilna, tmorrilna kull tip ta' low self-esteem. Tmorrilna kull tip ta' dubju fuq in-nifsi, fuqna nfusna u nibdew ngħidu imma jien posti fid-dinja, imma jien għandi utli fid-dinja, qiegħed għal xi ħaġa. Imorrilna dan kollu. Dan hu l-maqlub ta' min ma jarax lil bniedem, ma jħarix lejh innifsu kif iħares lejna Alla. Imbagħad nibdew nikkalkulaw mhux hekk il-marejt intajruh għax m'għandux utilità. L-anzjan pace, it-tarbija ostaklu. Għax nirraġunaw bil-moħħ f'qajjar tagħna. Kemm nieħdu gost aħna kieku xi ħadd jiġejlek isma' inti ostaklu. Kemm tieħu gost meta kieku jiġi xi ħadd fuq inti m'għadekx utli għas-soċjetà. Kemm tieħu pjaċir. Kemm tieħu gost imma li terġa' tagħmel memorja ta' dak li smajna llum li Alla lilek ħalqek għax iħobbok u meta għamlek qal ejwa hekk irridu jien lil Joe, lil Marija, lil Tony, hekk irridhom jien. Għall-qalbi Joe, Marija u Tony, hekk ġew għall-qalbi. Inħobbhom l-ewwel qari. Imbagħad dan il-bniedem jien taħna għamilna fattina. Adam u Eva, Kajin u Abel, għamilna fattina. U Alla rrid jidħol f'komunikazzjoni magħna u jsejjaħ l-Abraham. It-tieni qari. Għaliex isejjaħlu lill-Abraham? Biex jgħidlu isma' afdani lili għax jien nipprovdi. U għamillu prova wera, prova qawwija lill-Abraham għallu ismatini lill-ibnek. Imma għalfejn biex jipprovah kemm kellu fiduċja fil-providenza tiegħu. U din jagħmel ilna Alla wkoll. Kemm tiġri f'ħajjitna. Il-prova tal-iben il-kbir kemm tiġri f'ħajjitna. Kemm tiġri f'ħajtek. L-iben il-kbir m'hemmx għalfejn ikun it-tifel, ta' xi darba jkun it-tifel ukoll u t-tifla.
u jagħmellek din il-prova qawwija, imma tista' tkun dik il-ħaġa żgħiża li għandek. U Alla jitlob ilek biex jara għandek x'fiduċja fih, biex jara għandek x'fiduċja fil-providenza tiegħu, mhux biex jeħodilek le qatt, imma biex jara jekk intix mitluq fih, jekk għalik hux importanti f'ħajtek Alla tiegħek. Imma jekk imbagħad inti lil dan Alla twarbu titbiet minnu, allura kull ma jiġrilek disgrazzja, kull ma jiġrilek traġedja, ir-reazzjoni rabja, ir-reazzjoni depressjoni, ir-reazzjoni ribellioni. U Alla qed jgħidilna lej mhux hekk nagħmilhom l-affarijiet. Jien mhux hekk narawhom l-affarijiet, qed nipprovahak jien fil-fiduċja tiegħek. Emmen li jien nipprovdi. U Abraham rebaħ l-prova, tellew lill-ibnu sen fuq, sa kważi se jtih l-aħħar daqqa tas-sikkina u Alla jipprovdi l-munton il-qarn. Illi baqa' l-Lot dan l-imbirek qarn, il-munton li kien imgeżwer fi qrunu f'siġra, dan il-qarn baqa' l-Lot xi ħaġa importanti għaliex għax ifakkarhom fil-providenza tal-Alla. Tant li qegħdin fis-sena tal-ġublew aħna, il-kelma ġublew ġejja minn din il-kelma qarn, ġobel, xofar ġobel. Il-qarn. Għaliex? Għax il-qarn ifakkar li l-bniedem li Alla jipprovdi. Imma jien ma nemminx li Alla jipprovdi. U nibda ngerger u nispiċċa fil-jasar bħalma ġralu l-poplu ludi. Nagħmel fattija li Alla nerġa' nitbiet minnu. U jerġa' jittawwal jgħid il-ktieb tal-Esodu kemm sabiħa. Jittawwal u b'widnejh jisma' l-krib tal-poplu tiegħu, jisma' l-krib tiegħi l-krib tagħna, anke l-lum jisimgħu l-krib tagħna Alla. U jidħol bit qawwija u bidrieħ merfuħ u lilna joħroġna mill-art tal-Eġittu, jaddina mill-baħar tal-qasab. Simbolu tal-mamudija dak li se jiġri minn hawn ftit ieħor. Dak li ser niċċelebraw minn hawn ftit ieħor. Imma meta jdaħħalna fl-art tiegħu, meta jagħmilna parti mill-familja tiegħu, ma jħallinix hekk weħedna l-rasna le, imma jerġa' jgħidilna jien nitarras miegħek. Alla hu l-arus tiegħek, Alla hu l-arus tagħna, Alla hu l-arus tal-Knisja. Alla mhux xi ħadd li tibża minnu, Alla mhux xi ħadd li jiġi qawwem minnek, Alla jħobbok l-arus tiegħek. Tant fil-ktieb tal-profeta Iżajja smajnija tidwi qawwija. Jitredu l-muntanji, jaqgħu l-għoljiet, imma l-imħabba tiegħi lejk ma titħarrikx. Kemm sabiħa. Jitredu l-muntanji, jaqgħu l-għoljiet, imma mħabbti lejk ma titħarrikx. Lejk. Lejn kull wieħed u kull waħda minna. U Alla jagħmlilna ikla Iżajja. Ejjew ħudu kullu b'xejn. L-ikla tal-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw. Ridna familja, ridna naħsbu f'xulxejn, nieħdu ħsieb xulxejn. Bil-maqlub kejf kulħadd jaqdef għal rasu, kulħadd iwarrab minn gbeħ il-ieħor ħajasalu, kulħadd jitla' minn fuq spallejn l-ieħor jaffeċ l-ieħor biex jasalu. Sfortunatament isseħħ ħafna madwarna. Sfortunatament ħadd ma jista' jkellem il-ħadd, kulħadd irrabjat għal kulħadd. Ħażin għalik id-dom xi ftejt quddiem xi ħadd bil-karozza. Ħażin għalejk ma taqdejx fil-pront lill-uliedek. Ħażin għalejk ma tkunx lest dejjem biex kull ma jiġi mitlob minnek tagħmlu. Għaliex? Għax l-egoizmu qed iwassalna l-egoċentriżmu qed iwassalna l-eżasperazzjoni għalejja kbira. Ma nafx għandkomx l-istess sensazzjoni li għandi jien. Ma kultant inħossuna verament għajjenejn. Kollha kemm aħna għaliex? Għax jekk aħna nagħmluha kontinwament ma' nies li jridu minn għandna. U aħna wkoll imbagħad nibdew irridu minn għand ħadd ieħor. Nispiċċaw kollha frustrati, insodisfatti u għajjenejn. Għax ma nlaħqu qatt mal-bżonnijiet, qatt. Għax Alla jaqlibilna l-loġika, mhux nitkarbu u nittalbu, imma nagħtu. Inkunu ġenerużi, nagħmlu karità, inħobbu. U dan hu l-profeta Barokk il-kmandamenti. Ma ninsewhomx il-kmandamenti. Ma ninsewwix il-kelma tal-profeta Iżajja.
bħalma x-xita u s-silġ jinżlu. U meta jaqgħu fuq l-art ma jħalluwix l-art neutrali, imma l-art tnibbet, hekk il-kelma tal-Alla meta tismagħha. Anki l-lejl aħna nisimgħuha, hekk qed tagħmel fina. Imma din l-imħabba kollha ta' Alla kien jonqosha xi ħaġa. Kieku kien hemm l-Antik Testament kollu, din l-imħabba kollha ta' Alla lina u ma kienx hemm Ġesu Kristu li jurina li aħna iddestinati għal ħajja ta' dejjem, dak ta' qabel kien ikollu ftit sinifikat, ftit valur, ftit tifsira. Għandna x'nifirħu l-lejla, għandna x'inkunu kburejn il-lejla. Li permezz tal-Magħmudija li dal-waqt niċċelebraw, aħna nagħmlu parti minn din il-familja ta' Alla. U għalhekk dawn ħotna l-lejla libsejn l-abjad. Huwa sinjal ta' dak li ħallit fihom il-Magħmudija tal-għażla li reġgħu għamlu. Għax aħna jagħmluna meta nkunu żgħar mhux hekk. Illum ikun hawn xi ħadd jgħidlek isma' jiena neħodha kontra ommi u missieri għax għamduni meta kont żgħir. U forsi anke xi ħadd minna nirraġunaw u ngħidu mhux aħjar tħallihom jikbru imbagħad jiddeċidu. Le, mhux aħjar. Mhux aħjar. Inti biex tagħtihom il-vaccines tgħidu issa jistennew meta jikbru ma tiddeċidhom. Ma tagħmilx hekk. Biex titmaħħom tagħtihom il-vitamini li għandhom bżonn, tmur tagħmilhom kont il-bank jew il-bżonnijiet ma tgħidx issa meta jikbru ma. Le, għax tħobbhom dak li taħseb li hu tajjeb għalihom tagħtihulhom minnhom anzi qabel ma jitwildu, llum qabel ma jitwildu jiġħabtu l-bibien tal-iskejjel tal-Knisja mod speċjali biex jgħidu isma' hemm xi qabel ma jitwildu. Għaliex? Għax nemmen li xi ħaġa tajba. Il-Magħmudija jaħasra x'ma nafux x'inhi. Ma nafux x'inhi. X'ma nagħtuhomx il-Magħmudija. L-tfal tagħna li jidħlu parti minn din il-familja ta' Alla, ikollhom din il-grazzja kbira li jgħixu l-ħajja min-naħa ta' Alla, mhux min-naħa tal-loġika tagħna, min-naħa tal-impulsi u tal-istinti ħafna drabi primittivi u baxxi tagħna. Sfortunatament, nispiċċaw niklu l-xulxejn. Nitolbu lill-Mulej. F'din l-Ewkaristija sabiħa tal-lejla, veru ftit twila, però sabiħa. Ngħixuha fil-fond tagħha, fil-profond tagħha. Ngħixuha bil-qalb għax nemmnu li l-Mulej qiegħed jagħmel ma' kull wieħed u kull waħda minna dawn il-ħwejjeġ kbar li smajna fil-qari. U se jagħmel l-iktar ħaġa kbira meta jtina lilu nnifsu ħaj fl-Ewkaristija. Se jagħmel l-iktar ħaġa kbira. Ejjew nemmnu l-lejla. Aħna nitelgħu nitqarbnu, mhix xi ħaġa tas-soltu. Qomt minn fuq is-siġġu u mingħajr ma trid saqajk jitfok quddiem l-artal għax hekk is-soltu. Le, mhux hekk. Il-Mulej Ġesu ħaj se jiltaqa' magħna kif iltaqa' ma' dawk in-nisa. Kif iltaqa' mal-Apostli ħaj il-lejla miegħek ma' kull wieħed u kull waħda minna biex jagħtina dawn id-doni kollha kemm għandna bżonnhom mod speċjali fid-dinja ta' żmienna. Kemm għandna bżonn dan it-tip ta' ħsieb, dawn it-tip ta' sentimenti. Il-Mulej irxoxta, il-Mulej tassew irxoxta.